Il-Partit Nazzjonalista qed itenni l-appell għal ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi kollu fit-tieni jum tal-maratona ġbir ta' fondi fid-Dar Ċentrali. Wara li fl-ewwel jum tal-maratona, il-Partit Nazzjonalista fakkar 38 sena mill-avvenimenti tal-Imnarja. F'dan it-tieni jum qed jitfakkar il-50 anniversarju tal-ġurnal In-Nazzjon. Dan qed isir permezz ta' edizzjoni speċjali tal-programm NetLive imxandra b'mod simultanju anke fuq Net FM. Mistiedna għal din ix-xandira kien hemm ħafna mill-ex edituri tal-ġurnal, ex ħaddiema u anke impjegati attwali. Ma jonqsux għad ta' features interessanti u anke intervisti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u mal-uffiċjali tal-partit. Waqt l-introduzzjoni tat-tieni sessjoni tal-maratona, il-viċi kap għal-ħidma fil-partit Robert Arrigo qal li l-mira finanzjarja ta' tmexxija iqrib li tintlaħaq għalkemm irrikonoxxa li għad fadal xi jsir. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali Francis Zamid Dimek qal li t-twelid ta' In-Nazzjon mela l-vojt li kien hawn fil-medja. It-tmexxija dejjem rat kif tuża l-mezzi tal-mument ħalli l-ġurnal jimxi l-qudiem. U tenna l-appell biex jibqgħu jintbagħtu d-donazzjonijiet għax flimkien ma' reklami dawn huma l-uniċi mezz ta' dħul għall-midja tal-partit. Fit-tmiem l-ewwel jum tal-maratona kienu diġà nġabru €253,890.